ħadd mhu se jifhmek. Mhix tgħaddi li jifhmuk. Huma n-nies tal-hospice. Dawk huma nies li jifhmuk ħafna. Nirringrazzjahom minn hawn għax veru sibthom, anġli sibthom, xi ma kelli l-ħadd. Fil-fatt hija volunteer magħhom sejma l-hospice. Lest li nagħti ħajti għalihom. Lil tal-hospice toqgħodux tistħu, iċċemplulhom, ċemplulhom għax jgħinukom. L-għajnuna hija kbira u s-sapport huwa kbir. Bit-telefonata tiegħek, il-hospice jagħmlu ħafna ġid fi skiet.